B'investiment ta' 9 miljun euro, Miexi ġmielu x-xogħol fuq it-tieni fażi tal-proġett fil-Kumpless Rużar Briffa f'San Vinċenz de Paul. Mifruxa fuq 10,000 metru kwadru ta' art, din il-parti tal-Kumpless mhux biss se tara żieda ta' madwar 130 soda ġdida, imma se twassal ukoll għall-introduzzjoni ta' servizzi speċjalizzati fil-qasam tal-ġerjatrija, bħar-respite u l-Occupational therapy. Il-Perit tal-proġett Sergio De Gabriele spjega x-xogħol li qed isir bħalissa li mistenni jkun lest lejn l-aħħar ta' din is-sena. Għandna xogħlijiet ta' kostruzzjoni, alterazzjoni strutturali avvanzati sew tista' tgħid kważi kompleti għaddejjin bix-xogħlijiet ta' finishing u modernizzar tas-sistemi elettriċi u mekkaniċi. Għaddej ukoll ix-xogħol ta' restawr fuq barra tal-binja u xogħlijiet ta' landscaping u pavimentar. Kif ukoll il-binja tal-ġnien fuq wara tal-binja, għaddej ukoll ix-xogħol fuq l-Occupational Therapy Department li stab fil-pjan terran. Ix-xieren ta' snin ilu din il-binja kienet tintuża bħala sptar għall-lebrużi u fil-fatt issemmiet għal Rużar Briffa għaliex kien it-tabib ewlieni li foka l-karriera tiegħu fuq il-kontroll u l-kura lil persuni morda bil-lebra. Ftit wara snin 70 il-binja bdiet tintuża għall-kura fit-tul. Ir-restawru l-bin il-ġdid li beda taħt gvern laburista kien kruċjali minħabba problemi sanitarji, nuqqas ta' aċċessibilità u strutturi perikolużi. L-ewwel fażi tal-proġett li saret b'investiment ta' 6 miljuni u tlestiet fl-aħħar tal-2017 għandha madwar 140 sodda u bħalissa tintuża bħala taqsima speċjalizzata li fiha tingħata kura lill-anzjani li jkunu ġew pożittivi għal COVID-19. Il-kap eżekuttiv tar-Residenza San Vinċenz de Paul, it-tabiba Kutajjar, innotat li qabel beda dan il-proġett maqsum f'żewġ fażijiet, il-Kumpless kien jesa' 165 persuna. Bit-tlestija tat-tieni fażi tal-proġett lejn l-aħħar tas-sena, il-Kumpless kollu se jkun jesa' madwar 270 anzjan u anzjana. B'dan l-investiment li għamilna hekk li ħajkun qrib id-9 miljuni, tagħna wkoll il-possibilità li fil-waqt li ħanżidu swali u sodot mal-130 sodda oħra, sa nkunu wkoll qegħdin niftħu servizzi ġodda bħal outpatients u anke servizzi ta' terapija bħal Occupational therapy li se jkunu wkoll aċċessibbli għall-anzjani kollha kemm fid-djar fil-komunità u kemm dawk li għadhom jgħixu mal-familji tagħhom.